Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn xi kitbiet marbuta mal-Konkatedral ta' San Ġwan. Bla dubju dan huwa wieħed mill-isbaħ teżori li ħallewlna il-Kavallieri ta' San Ġwan. Kien il-Gran Mastru Jean de la Cassière li qabbat lil Girolmo Cassar biex jaħdem fuq id-disin. Imbena bejn l-1572 u l-1577. Tul is-snin żdiedu partijiet oħra. Il-Konkatedral huwa mżejjen brikkezzi artistiċi. Dawn inkludu pitturi, skulturi, xogħol fil-metall prezzjuż u l-art tal-irħam ikkulurit u interzjat. Dawn ix-xogħlijiet artistiċi joħolqu armonija impressjonanti f'dan it-tempju maestus. Fost dawn ix-xogħlijiet insibu l-pitturi ta' Massaqaf li pinġa Mattia Preti, kif ukoll il-pittura famuża tal-artist Caravaggio. Dan it-tempju beda bħala l-Knisja konventwali u ewlenija tal-Ordni ta' San Ġwan, sakemm fl-1816 ingħata t-titlu ta' Konkatedral. Bosta kitbiet, kemm manuskritti u kemm dawk stampati, jiddeskrivu it-teżori li jżejnu din il-binja, kif ukoll jirrakkuntaw l-istorja u ġrajiet marbuta miegħu. Nibdew billi nagħtu ħarsa lejn kollezzjoni rari ta' manuskritti bl-illustrazzjonijiet. Dawn jissejħu il-kodba korali. Libri korali huma kodba tal-kant li jintużaw waqt il-liturġija, jew waqt il-qudies, jew waqt l-uffiċċju divin. Kif tistgħu taraw, dawn il-kodba huma kodba kbar ħafna. Għaliex? Għax jintużaw minn ħafna nies fl-istess ħin. Waqt il-liturġija jkun hemm passaġġi fejn ikun hemm bżonn il-kant. Allura il-libri korali huma intenzjonati għalhekk. Allura wieħed isib il-mużika u t-test apposta għal dawk il-passaġġi partikolari. Dawn il-kodba uniċi imorru lura mijiet ta' snin. F'Malta għandna kollezzjonijiet varji ta' kodba tal-kant. Nistgħu nħarsu lejn il-kodba tal-kant li hemm il-Konkatedral ta' San Ġwan fejn għandna l-eqdem set ta' libri korali li huma assoċjati mal-Gran Mastru, l-ewwel Gran Mastru ta' Malta, lil Adam. Hawnhekk fil-Mużew tal-Katedral tal-Imdina għandna set ieħor li jiġi ftit wara is-set l-ewwel set ta' San Ġwan li huwa il-set tal-Lisqof Rojas. Mbagħad hemm settijiet oħrajn tal-Gran Mastru Verdal, ta' De Paul, ta' isqfijiet oħrajn, però naħseb l-iżjed tnejn, l-iżjed settijiet importanti huma dawk li semmejt ta' lil Adam u ta' Lisqof Rojas. Dawn is-settijiet tal-kodba tal-kant, xi minn daqqiet għandna informazzjoni dwar min għamilhom, fejn saru. Xi minn daqqiet irridu nfittxu għax l-oġġett innifsu ma jtinix dik l-informazzjoni. Jekk pereżempju nħarsu lejn is-sett tal-libri korali li hemm San Ġwan tal-Gran Mastru lil Adam, ilu ħafna kont skoprejt id-data 1533. Però ma kienx hemm iżjed informazzjoni, però mbagħad stilistikament wieħed jasal biex jifhem li dawk il-manuskritti saru ġewwa Franza. Jekk inħarsu però mbagħad pereżempju lejn is-sett ta' Rojas, ninsertaw li hemm ħafna informazzjoni kemm fuq il-manuskritti nfushom, ġifieri fuq il-libri korali għandhom informazzjoni fuqhom. Pereżempju fuq wara dawk li nsejħulu kolofon, hemm informazzjoni ta' min kiteb daw il-manuskritti, fejn kien id-data. Allura l-manuskritt innifsu qed jagħtina informazzjoni importanti ħafna. Nistgħu wkoll imbagħad inħarsu lejn l-arkivji. Fl-arkivji, l-arkivji tal-Imdina stess tal-Katedral, insibu l-inventarji li jagħmlu referenza għal dawn il-manuskritti, speċifikament għal dawn il-manuskritti li semmejt ta' Rojas. Fejn tidħol dekorazzjoni, jekk inħarsu pereżempju lejn is-sett ta' Rojas, nistgħu naraw bordura li ddur mal-paġna. U l-paġna tista' tkun iddekorata b'dekorazzjonijiet oħrajn. Jista' jkun hemm xena
xena li tirrappreżenta xi episodju, pereżempju mill-Bibbja, li tkun marbuta mal-kant li qed jiġi kantat f'dak il-passaġġ. Meta nħarsu lejn dawn ix-xeni, naraw li x-xena tkun kbira. Dan ifisser li dak il-passaġġ huwa importanti. Iżjed mal-dekorazzjoni tkun rikka, iżjed il-passaġġ ikun importanti. Jekk imbagħad innaqilbu ċerti folji f'dawn il-kodba tal-kant, naraw li hemm imbagħad inizjali li huma iżgħar, inqas dekorazzjoni, jew iżjed modesti bħala tip ta' dekorazzjoni. Dawn allura qed jindikawna li dak il-passaġġ huwa inqas importanti minn dak ta' qabel. Nerġgħu naqilbu u naraw dekorazzjonijiet li fihom inqas ilwien, ma jkollhomx id-deb miżjud. Terġa' allura id-dekorazzjoni tkun inqas, dak il-passaġġ ikun inqas importanti, allura min ikun qed iqalleb dawn il-kodba jkun jaf fejn qiegħed. Inħarsu issa lejn ftit mill-ewwel pubblikazzjonijiet marbuta ma' dan il-konkatedral. Wieħed mill-ewwel kodba illi jitratta speċifikament dak li llum ngħidulu l-Konkatedral ta' San Ġwan, dak iż-żmien il-Knisja Konventwali, il-Knisja Maġġura tal-Ordni ta' San Ġwan f'Malta, kien appuntu miktub minn Malti, minn ċertu Melchiorre Agius, u jġib it-titlu Il Tesoro delle Sante Reliquie Conservate nella Maggior Chiesa Conventuale di San Giovanni. Issa, dal-daqxej ta' ktejjeb huwa interessanti iktar minn għat wieħed. L-ewwel net l-awtur. L-awtur Melchiorre Agius kien hu appuntu il-famuż Agius de Soldanis. Jiġifieri dana kien hu Agius de Soldanis li kien dal-Melchiorre kappillan konventwali fl-ordni. Jiġifieri kien saċerdot, imma mhux saċerdot tad-Djoċesi Maltija, bħalma kien il-famuż de Soldanis, imma kien assis fi ħdan l-ordni ta' San Ġwan. U dan Melchiorre Agius ippubblika dan il-ktieb fis-sena 1750 f'Ruma, għaliex dak iż-żmien ma kienx hawn stampar f'Malta, u fih jiddiskrivi il-vari relikwi, naturalment ir-relikwi kienu xi ħaġa anki sallum fl-antik iżjed u iżjed, xi ħaġa sagra, xi ħaġa li l-knejjes kienu jippruvaw jakkwistaw. San Ġwan kienet mimlija appuntu minn daw ir-relikwi, u allura f'dal ktieb Melchiorre Agius qed jiddiskrivi id-diversi relikwi illi kellek f'din il-Knisja. Apparti minn hekk jagħti l-festi differenti, l-kwantità kbira ta' festi differenti illi kienu jkunu konċelebrati appuntu f'din l-iktar Knisja importanti naturalment illi kellu l-ordni f'pajjiżna. Ktieb ieħor mis-seklu 19 u dak ta' Salvatore Mikallef. Meta mbagħad nidħlu fis-seklu 19 niltaqgħu ma' wieħed mill-kodba bikrin illi jiddiskrivi b'mod pjuttost dettaljat il-Knisja ta' San Ġwan li issa qed nitkellmu fuq konkatedral. L-awtur huwa Salvatore Mikallef, dal-ktieb kien stampat Malta fis-sena 1148, huwa ktieb importantissimu il għaliex itina deskrizzjoni tal-Knisja appuntu kif kienet f'nofs is-seklu 19. U allura minn dak il-lat għandu importanza konsiderevoli. Salvatore Mikallef kien ukoll persuna illi kellu x'jaqsam f'ċertu xogħol ta' bidla, f'ċertu xogħol ta' restawr illi kien asar appuntu f'San Ġwan. U allura kien familjari mhux ħażin mal-Knisja. Din il-binja kienet u għada tiġbed mijiet ta' nies biex igawdu dawn it-teżori. Inħarsu lejn eżempju bikri ta' gwida għal viżitaturi. Naturalment, il-Knisja ta' San Ġwan dejjem kienet tattira il-viżitaturi, ġifieri prattikament minn dejjem anke minn żmien l-ordni kienet waħda mill-highlights ħanajdu hekk kellek il-Grand Tour, kellek il-barrani li jiġu jżuru Malta. L-ekwivalent tat-turist illum ma kienu iktar speċi ta' udjenza elit ħansejħu hekk, illi fost il-postijiet li jmorru daw kienu jmorru jaraw appuntu dil-famuża Knisja ta' San Ġwan u jistaġbu bl-opri tal-arti u bl-iskultura u bl-irħam l-interzjat li għandek, eċetera, eċetera.
Dan wassal biex ikollok ukoll kodba illi iktar milli huma ta' natura akademika, ħansejħulhom hekk, ta' natura artistika dettaljata, eċċetera, huma dak li llum nistgħu ngħidulhom bħala guidebook. Jiġifieri inti għandek ktieb illi qed jiggwidak għal dak li qed tagħmel. U fil-każ ta' San Ġwan dawn imorru lura mhux ħażin. Wieħed minn talbilu kien appuntu ta' ċertu George Townsend illi dana ħareġ dal-ktieb lejn nofs is-seklu 19 l-ewwel edizzjoni u kellek diversi edizzjonijiet oħrajn tiegħu. Ġifieri huwa landmark ieħor dana issa San Ġwan u l-guidebooks illi bdew ħirġin biex jiddeskrivu dan it-tempju majestus. Hemm kodba bikrin oħra li jitkellmu dwar dan it-tempju. Għandek numru ta' kodba oħrajn voldiri San Ġwan dejjem attira ċertu attenzjoni fost ta' min isemmi il-kodba ta' Sidor Formosa. Il-kanonku Isidoro Formosa, illi dana ħareġ għad ta' kodba żgħar illi iktar milli jiddeskrivu l-San Ġwan as a whole bħala monument sħiħ, jikkonċentraw fuq aspetti diversi. Allura għandek ktejjeb dwar l-arazzi famużi illi għandu San Ġwan. Għandek ktejjeb ieħor ta' Sidor Formosa dwar il-kripta tal-Gran Mastri. Jiġifieri għandek dawn il-kitbiet illi l-istess għadhom importanti sal-lum, infittxijin, illi jiddeskrivu partijiet diversi. Għandek ukoll kitbiet oħrajn b'mod iktar ġenerali, pereżempju, Achille Ferris, għandek studju ieħor dwar il-Knisja ta' San Ġwan, qed nitkellmu fi żmien naturalment fejn dawn il-kodba kienu jinkitbu bit-Taljan għall-udjenza taljanizzata, allura għandek l-użu naturalment tat-Taljan. Insibu litografija tal-1869 li turi il-Kappella Ardente Armata. Wieħed mit-teżori forsi mhux daqshekk magħrufa ta' San Ġwan, waħda mir-raġunijiet kienet li għal ħafna żmien kien intnesa, kien mitluq, kien abbandonat sakemm reġa' ġie riskopert ngħidu hekk u restawrat. Kienet dik li ngħidula il-Kappella Ardente. X'kienet il-Kappella Ardente? Jiġifieri inti għandek struttura tal-injam, struttura kbira, struttura illi meta mhix użata tiżarma u tintrefa. L-iskop tagħha kien illi tkun armata f'nofs il-Knisja quddiem l-Artal Maġġur biex taħta jitqiegħed it-tebut ta' figura importanti illi tkun mietet. Jiġifieri inti għandek dana fil-kunċett barokk, jiġifieri inti għandek il-glorifikazzjoni tal-persuna, ta' din il-persuna importanti illi mietet u allura sessirila qudiesa kantata qudiesa bl-iktar mod elaborat fl-iktar knisja importanti li kellhom il-kavallieri u tintrema din il-kappella ardente, din l-istruttura kbira elaborata barokka tal-injam appuntu f'nofs il-knisja. Fost l-eqdem illustrazzjonijiet illi għandna ta' din il-kappella armata hija appuntu għal-funeral, għal-ċelebrazzjoni tal-funeral f'Malta tal-Papa Piju IX, tal-famuż Pio IX, li kien Papa fost l-iktar li dam, li kien Papa li għadda mill-inkwit kollu tal-Unità tal-Italja, eċċetera, li Malta kellu following qawwi ħafna. Meta miet fl-1878 appuntu intramat din il-Kappella Ardente f'San Ġwan u għandna din il-litografija dettaljata illi appuntu turi dil-kappella armata bl-arma ta' Piju IX u bl-ornamenti kollha illi kienu jmorru appuntu ma' din il-Kappella Ardente. Nerġgħu lura għal manuskritti u niftħu l-inventarju tat-teżor ta' San Ġwan mis-sena 1756. Dan jinsab fl-arkivju tal-Katedral tal-Imdina. Dan il-manuskritt minn barra il-kwantità ta' informazzjoni li fih huwa xhieda tat-teżor kbir li l-Knisja Konventwali ta' San Ġwan kienet tipposedi. Il-volum li huwa pjuttost kbir fih 360 paġina maqsum f'indiċi alfabetiku jibda A, anelli u jispiċċa V varja. U ovvjament imbagħad għandek il-klassifikazzjoni tal-oġġetti. Nitkellmu fuq 35 klassifikazzjoni, relikwarji, fanali, mitri,
kalċijiet, biżdijiet u jibqa' sejr 35 waħda. Imbagħad mhux biss għandek id-diskrizzjoni tal-oġġett skont il-kategorija tiegħu, għandek ukoll jekk kienux deb jew fidda u l-valur tagħhom. Barra minn hekk imbagħad għandek ukoll in-numru tal-ġemmi tal-ħaġar prezzjuż fejn meta l-oġġett ikun ingastat bil-ħaġar prezzjuż. Mela allura meta wieħed itiħares lejn dan l-inventarju, l-ewwel nett tinafas qalbek għax meta tibda tara dawn it-teżori ta' ġmiel straordinarju, ta' workmanship eċċezzjonali u ta' valur inestimabbli kemm fix-xogħol tal-metalli kif ukoll fl-għażla tal-ħaġar prezzjuż u tirrealizza li minnhom ma fadal assolutament xejn ma jibqalek xi ħlief illi tgħid ja ħasra kemm kien hawn teżori sbieħ illi m'għadhomx jeżistu. Ta' min jgħid li dan l-inventarju ġie konkluż fl-14 ta' Ottubru tal-1756. Il-persuna responsabbli fil-lista tal-10 ta' quddiem hija tal-balliju Sebastiano Ramsing li miegħu kellu 7 ajjutanti oħra, membri tal-ordni. U qed ngħid dan illi dan il-grupp ta' nies illi kienu wafdati biex janalizzaw it-teżor kollu li kien teżor kbir għax kien jinkludi fih il-lingwi kollha li kienu jikkomponu l-Ordni ta' San Ġwan, mhux hekk, ta' Aragona, ta' Kastilja, tal-Italja u l-kumplament. Però ma' dawn is-7 ajjutanti ma' Ramsing kien hemm ukoll il-Gran Priur Bartolomeo Rull li eventwalment imbagħad sar l-isqof ta' Malta fil-perjodu tiegħu. Fost il-pubblikazzjonijiet ewlenija li nistgħu nsejħulhom ukoll monumentali hemm dawk ta' Pietro Paolo Caruana. Il-artist Pietro Paolo Caruana kien ġie mqabbad biex jagħmel rendikont tal-lapidi kollha li hawn f'San Ġwan li minnhom hemm 380 lapida. Daw pinġihom kollha mhux bil-kulur, sfortunatament, għax kieku kien għamilhom bil-kulur kien ikun rekord ħafna iktar tajjeb, imma wkoll għamel kopja tal-inskrizzjonijiet li hemm fuqhom. Issa għaliex importanti? Daw importanti għax bil-modija ta' żmien u bin-nies jimxu fuqhom anke fi żmien il-kavallieri saret ilhom ħafna ħsara. Dak huwa tip ta' erosion illi ħadd ma jista' jwaqfu peress illi tkun qed miexi fuqu. U aħna importanti għalina għax fir-restawr, meta niġu biex nagħmlu ir-restawr ta' dawn il-lapidi hawnhekk f'San Ġwan, nużaw il-drawings tiegħu biex naraw x'hemm nieqes u nkunu nistgħu nerġgħu nimlew dawk il-partijiet illi forsi jkunu telqu. Meqjus bl-istess importanza hemm ix-xogħol ta' Hannibal Scicluna. Hannibal Scicluna kiteb ktieb The Church of St. John's. Issa, da importanti l-ewwel net għax kien l-ewwel ktieb bl-Ingliż. U jagħti rendikont dettaljat ħafna ta' kull kantuniera li hawn f'San Ġwan. U mhux jiddiskrivi biss, imma anke jidħol fl-istorja tal-kavallieri, fl-amministrazzjoni u it-tratt tal-lapidi kollha. U dawk li tratti wkoll huma rekord importanti ħafna x'meta niġu arrestaw inkunu nistgħu nirreferu għalihom biex naraw id-disinn oriġinali kif kien. Il-pubblikazzjonijiet dwar il-konkatedral jibqgħu ħerġin anke fi żmienna. Pereżempju, il-ktieb li jismu Saints and Heroes li ktibtu jiena jagħti rendikont tal-qaddisin kollha tal-ordni u dawk li qegħdin San Ġwan. Issa ħafna minnhom daw kienu martri u hemm manuskritt fil-arkivi li jismu l-Martyrologie del Chevalier de Saint-Jean. U dan huwa ktieb ta' 1000 paġna u jagħti rendikont tal-kavallieri kollha li mietu martri. U jsemmi ħafna minnhom illi mietu fl-assedju l-kbir. U
huwa importanti iktar minn hekk għax hu wkoll jagħti il-coat of arms, l-arma tal-familja, li ħafna minnhom ma konniex nafu kif huma. Ħaġa li daw ħafna kidbiet li huma minsijin u moħbijin għax qegħdin fl-arkivju, ħafna drabi jituk ċertu informazzjoni vera interessanti. Fl-1697 tela l-Gran Mastru, kien ġie elett il-Gran Mastru Spanjol, Fra Ramon Perelios. U f'dak iż-żmien kull Gran Mastru kellu jagħti rigal lil San Ġwan, kienu jgħidula l-ġojja. Issa dik is-sena f'dak iż-żmien San Ġwan diġà kien kif qed taraħ illum, jiġifieri bid-dekorazzjoni tal-ħitan, indurati bid-deb, jiġifieri ma tantx kien hemm x'jista' jżowwa u x'jista' jġib iktar lill-katedral u ġietu l-idea, jew forsi xi ħadd taħ l-idea biex jordna set ta' arazzi biex jiddendu fil-konkattedrali, ġifieri dawna jiksu il-perimeter kollu minn ġewwa ta' San Ġwan. Imma hemm korrispondenza il-Gran Mastru mal-ambaxxatur tiegħu il-Belġium. U qed jgħidlu, ġifieri hu stess qed jieħu interess fuq dan is-set. U qed jurih li hu inkwetat li forsi il-miżura mhux ħatkun eżatt. Infatti l-ambaxxatur għax ovvjament rrid jaqdih il-Gran Mastru kif mill-aqwa li seta, bagħat il xi ħadd Malta biex ikun jista' jieħu il-miżuri ħalli żgur jkun perfett. U jiena naħseb illi bħala afterthought xi ħaġa li ħasbu fiha aktar tard, kien hemm id-deċiżjoni li fuq il-bib il-kbir jkun hemm arrazz kbir twil illi juri l-itratt tal-Gran Mastru bil-qiegħda fuq it-tron. Issa daw batulu pittura tal-portrait tiegħu u dejjem kien hemm it-tradizzjoni illi dik il-pittura għamilha Mattia Preti. Imma issa grazzi għal dawn l-ittri sibna li ma jistax ikun għax Mattia Preti kien diġà miet is-sena ta' qabel u ma naħsibx li l-Gran Mastru kien ħajjibatlu xi kwadru antik tiegħu, probabbli rrid milli jaqdih sew. Però l-inkwatru li batlu u għalhekk jiena ċerta li mhux ta' Mattia Preti, l-ambaxxatur kellu jiktiblu u jgħidlu li il-pittura li bat ma kienx tajba biżżejjed. U da ovvjament il-Gran Mastru nkwieta ħafna u qed jerġa' jiktiblu li huwa konċernat għax ovvjament kienet ħatkun il-legacy tiegħu dil-portrait u da qed jgħidlu biex ma jqgħodx jinkwieta u qed jassigurah li ħajsib pittur fil-Belġium biex jagħmel dan l-itratt tiegħu. Meta tlestow l-arazzi il-Gran Mastru bat il-kappillan tal-katedral biex jitla il-Belġium biex żgur daw l-arazzi jaslu qawwin u sħaħ. U da sar fil-7 ta' Frar l-1702. Kif rajna u smajna, il-konkatedral huwa wieħed mill-akbar ġojjelli li għandna f'pajjiżna. Id-diversi xogħlijiet artistiċi juruna f'dettall l-importanza tiegħu. Ifakruna wkoll f'Malta li kienet, iżda f'Malta wkoll li għandna llum. Dak kollox għall-programm tal-lum, narawkom darb'oħra.